Kif bdiet timbena l-Belt Valletta, il-kavallieri mill-ewwel ħasbu ħalli jibdew jibnu il-palazzi tagħhom ukoll. Minħabba li snin ta' wara l-assedju l-kbir kienu xi ftit diffiċli rigward il-finanzi, l-ewwel palazzi ma kinux kbar u lussużi. Iżda 8 lingwi li kienu jiffurmaw l-ordni kellhom l-obbligu li jibnu palazz, magħruf aħjar bħala berġa, fejn kienu jistgħu jiltaqgħu il-membri tal-istess lingwa. Fil-Belt Valletta inbnew 7 bereġ. Dan minħabba l-fatt li l-lingwa Ingliża kienet prattikament sfaxxat fix-xejn. Il-bereġ li nbnew saru fuq id-disinn tal-Perit Malti Ġlormu Kassar. Iżda matul is-snin inbidlu ħafna affarijiet. L-aħjar bini li għadu juri l-istil ta' Ġlormu Kassar hija il-berġa ta' Aragona. Wieħed hawnhekk jinnota li l-faċċata baqgħet l-istess u ħlief il-portikat żgħir li kien miżjud fil-bidu tas-seklu 19, il-faċċata hija kif kienet maħsuba minn Kassar. Naraw ukoll id-dettall li hemm mal-kantuniera. Meta bdiet tinbena l-Belt Valletta, kien hemm regolament li kien jgħid li kull bini fil-kantuniera kellu jkun iddekorat ukoll. F'dan il-każ, il-kantuniera għad għandha dak l-istil li huwa assoċjat mal-perjodu tas-seklu 16. Berġa opra li għadha wieqfa hija dik magħrufa bħala ta' Provenza, illum użata bħala l-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. L-ewwel berġa nbniet fuq id-disinn ta' Kassar, iżda mbagħad il-faċċata nbniet fit-tieni nofs tas-seklu 17 fuq id-disinn tal-Perit Franċiż Mederico Blondel. Berġa oħra ferm interessanti hija dik tal-Kavallieri Taljani. Bħalissa għaddejja minn restawr intern, għaliex dalwaqt ser tibda tintuża bħala mużew tal-arti. Mużew li ser ikollu l-isem ta' Muża. Il-berġa oriġinarjament inbniet fuq id-disinji ta' Kassar, iżda ma' żmien kellha tibdil u żidiet ukoll. L-aktar parti impressjonanti ta' din il-berġa hija l-faċċata tagħha, fejn naraw dekorazzjoni barokka li saret fi żmien il-Grammastru Taljan Gregorio Carafa. Berġa oħra li ma kinitx mal-ewwel grupp hija dik tal-Baviera. Mibnija bħala residenza privata fis-seklu 18, bdiet tintuża bħala l-berġa tal-lingwa Ingliża u Bavariża. Il-bini huwa interessanti. Il-perit kien il-Malti Carlo Gimach, perit li aktar tard kien kompla l-karriera tiegħu fil-Portugal. L-aħħar berġa li għadha wieqfa sal-ġurnata tal-lum hija dik ta' Kastilja, li għandha l-isbaħ faċċata li wieħed jista' jsib f'Malta. L-ewwel berġa kienet fuq sular wieħed. Iżda wara li kien intgħażel bħala l-Grammastru l-ġdid, il-Kavallier Portugiż Emanuel Pinto de Fonseca, malajr ta' bidu għal bini mill-ġdid ta' din il-berġa. Din kienet tappartjeni lil-lingwa ta' Kastilja u Portugal, u kien minħabba fekk l-involviment ta' dan il-Grammastru fil-bini mill-ġdid tal-berġa. Jekk wieħed iħares lejn il-faċċata, jara s-sabiħ tal-barokk tas-seklu 18. It-taraġ minn barra li joffri spettaklu, il-kolonni li hemm fuq il-ġnub tal-bieb, kif ukoll id-dekorazzjonijiet madwar il-bust tal-Grammastru u anke madwar it-tieqa ċentrali. Hemm l-arma ġentilizja tal-Grammastru Pinto u fuq nett hemm l-arma tal-lingwa, dik ta' Kastilja u Leon, u l-oħra tal-Portugal. Żgur li din hija waħda mill-isbaħ faċċati li nsibu f'palazzi li bnew il-Kavallieri f'Malta.